Il-Labor ta' Roberta Bela ma jriċ li l-Maltin u l-Awċin igawdu minn servizz adattat ta' trasport tal-massa bit-tama li jkunu indirizzati l-sfidi ta' traffiku li ta' kuljum qed ikomplu jiżdiedu. Ikkonferma dan Ian Borch li sa matul din il-leġislatura kien il-Ministru responsabbli mit-trasport u t-toroq li f'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista infexxi attakka l-proposta ta' sistema moderna ta' tram, sistema li se titwettaq minn gvern ġdid nazzjonalista. Ta' trackless tram mhijiex is-soluzzjoni għal dan il-pajjiż. Ian Borch ikkonferma wkoll li l-Labor irtaħalli li l-poplu jistenna għal soluzzjoni effettiva. Dan kif għadu qed taħalli l-weda tal-metro bħala l-unika alternattiva minkejja li din mistennija tieħu madwar 30 sena biex titlesta. Għalkemm Borch ħarab milli jgħid x'inhu time frame biex issir il-metro tal-Labor. Time frame għandek studji Ministru Caruana, huma ħafna mistoqsijiet dwar il-proposti tal-Partit Laburista anke fid-dawl. 24 sija qabel lanqas Roberta Bela ma kien kapaċi jwieġeb x'inhu time frame li għandu l-Labor biex iwettaq il-weda tal-metro. Bl-unika intenzjoni tiegħu tibqa' li jħalli lil poplu jistenna għal 20 ta' snin mingħajr ma joħroġ bi proposta biex tissolva l-problemi enormi tat traffiku.